F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista is-Sibt filgħodu, il-Ministri u kandidati Laburisti Mirjam Dalli u Clyde Caruana taw elenku tal-miżuri mħabbra fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali li se twassal lil pajjiżna għal elezzjoni ġenerali fis-26 ta' Marzu li ġej. Il-Ministru Mirjam Dalli deskrivet l-ewwel ġimgħa tal-kampanja bħala waħda pożittiva li matula tresqu proposti fattibbli u kosted li joffru kwalità ta' ħajja aħjar liċ-ċittadini. Proposti konkreti u studjati li juru bl-aktar mod ċar il-viżjoni tal-Partit Laburista, iddeskriviethom il-Ministru Mirjam Dalli. Spjegat li fil-jiem li ġejjin se jkun ippreżentat manifest elettorali b'saħħtu li nibgħet mill-proċess tal-mittidea li joffri għażla bejn min huwa ankrat fil-passat u min iħares lejn il-futur b'ottimizmu. Il-Ministru Dalli qalet li fuq kollox f'dawn l-ewwel 5 ijiem il-Partit Laburista wara l-viżjoni tiegħu għal pajjiżna għas-snin li ġejjin li se tkompli ssaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna u tagħti priorità assoluta lill-ambjent. Qegħdin inwedu lin-nies investiment ta' 100 miljun euro fis-sena biex dawk il-żoni li huma l-aktar densi, dawk iż-żoni li huma l-aktar urbani, saħansitra żoni li huma industrializzati llum il-ġurnata. Qegħdin ngħidu lin-nies aħna ser nkunu qegħdin intukom pulmun aħdar f'daw il-lokalitajiet. Qed insemmi wkoll żoni industrializzati għaliex pereżempju fil-Ħamrun dik li sallum hija l-fabbrika tal-ħalib qegħdin ngħidu li ħadd titneħħa minn hemmhekk tiġi rilokata biex minflok ikollok 10 tomniet ta' spazju miftuħ. Il-Ministru Clyde Caruana tkellem fuq 3 proposti mħabbra din il-ġimgħa li jinċentivaw it-tkabbir ekonomiku. L-ewwel waħda dik ta' tnaqqis tat-taxxa fuq il-profitti tal-kumpaniji li se tħalli aktar flus fil-bwiet tal-kumpaniji biex ikunu jistgħu jinvestuhom. It-tieni miżura li tinċentiva l-konsum u l-produzzjoni hija dik ta' tnaqqis tal-income tax li se jgawdu minnha kulħadd. Bħala medja kull persuna se tieħu madwar 300 euro lura fis-sena. Dawn iż-żewġ miżuri weħidhom ikomplu jixprunaw it-tkabbir ekonomiku. It-tielet miżura hija żieda fil-pensjonijiet. Il-Ministru Caruana qal li l-pensjonanti qatt ma raw żidiet daqskemm raw fl-aħħar snin u l-Partit Laburista qed jgħid li matul il-leġislatura li jmiss se jkomplu jiżdiedu flimkien ma' żieda tal-għoli tal-ħajja. Dawn iż-żewġ żidiet flimkien se jkunu aktar minn dak li ħadu l-anzjani fl-aħħar leġislatura. Kemm il-darba l-ekonomija il-mod ta' kif nimmaneġġew l-ekonomija tagħna huwa ta' suċċess għax l-ekonomija tagħna tikber, tkompli tikber madwar 6% minn sena l-oħra, dik l-ekonomija qed tkompli trendi aktar flus lill-Gvern, il-Gvern blaqal kollu fit-tmexxija tal-finanzi għal daqstant ikun jista' jiżgura li iva il-pensjonanti li dħul tagħhom jiddependi mill-Gvern, il-Gvern daqstant jagħmilha possibbli li s-sena wara l-oħra jkompli tihom aktar żidiet u żidiet li se jkomplu jiżdiedu.